Il-pirotekniċi tal-Kamra tan-Nar tal-Madonna tal-Karmnu fiż-Żurri jinsabu għaddejjin bl-aħħar tejjiet għall-spettaklu kbir tan-Nar li se jiexa l-ismewwiet fiż-Żurri 12-il edizzjoni ta' Magic in the Sky. Fl-aħħar jiem, kruta wa News żar li illi minnhom se jinħaraq nar sinkronizzat mal-mużika. Daniel Zara mill-Kummissjoni Nar tal-Aqda Karmelitana qal li f'dawn l-aħħar 3 snin qafsu fuq il-varjetà fl-effetti li jaħarqu u lil-wien issinkronizzati mal-mużika. Spiega li din is-sena komplew jintroduċu wkoll iżjed kunċetti ġodda fil-lob tan-nar b'mod partikolari fil-ħruq tal-blalen. Dak li nsejħulu l-Ghost Effect, illilu li daħal numru ta' snin Malta, però aħna żviluppajni ftit illi ġibniħ Ghost Effect triplu. Ġifier da bażikament wieħed jara ballun jaqleb il-kulur tliet darbit u jimxi f'direzzjonijiet differenti. Illi ħanejdu hekk meta ħraqna prova tiegħu fuq il-line paxxa line. Qal li din is-sena saru arranġamenti speċjali għal dawk li se jattendu b'mod partikolari għall-anzjani u nies bit-tfal li jixtiequ jsegwu l-ispettaklu bil-qiegħda. Dan l-ispettaklu ta' lejlet il-festa se jibda għall-ħabda tad-disa fit-triq illi miż-Żurrieq tagħti għall-wiet iż-Żurrieq. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.